Sfortunatament, matul ix-xhur sħan tas-sajf Malti, il-ħruq tal-għeliq mhux xi ħaġa rari li nisimgħu dwarha. Madankollu wara li jitilqu l-pumpiera u l-uffiċjali li jassistu f'każijiet ta' emerġenza bħal dawn, jibda proċess fejn dawk li jkunu ġarbu d-danni jaraw kif se jiġu kumpensati. Għaldaqstant huwa kruċjali li kull min ikollu proprjetà ikun żgur li din tkun assigurata bl-aħjar mod, irrispettivament mill-iskop li għalih tkun tintuża. Id-dinamika tan-nirien li jinfirxu speċjalment meta jkun hemm irjaħat fl-akwati jagħmel ħafna aktar komuni li terzi persuni isofru danni fuq il-proprjetà tagħhom. Dwar dan tkellimna mad-Direttur Ġenerali tal-Malta Insurance Association, Adrian Gallia, li nnota li l-polozza tal-assigurazzjoni fuq proprjetajiet tal-iskopijiet agrikoli mhumiex daqstant infittxija mill-pubbliku. Issib nuqqas ta' interess jew anki forsi nuqqas ta' prodotti minnaħa tas-suq tal-assikurazzjoni dwar f'dan is-settur, però sfortunatament naraw ġeneralment nuqqas ta' interess għal dak li jkun biex joħroġ polza tal-assigurazzjoni fuq il-proprjetà tiegħu kważi kullumkien. Huwa spjega li d-differenza jekk wieħed ikollux assigurazzjoni jew le toħroġ biċ-ċar f'każijiet ta' inċidenti fejn persuna jew persuni isofru minn ħsarat fuq il-proprjetajiet rispettivi. Jekk is-sit tal-proprjetà taħdejja għandu polza tal-assigurazzjoni, ħafna drabi se jġal il-kumpanija biex titratta miegħi dwar dak il-kumpens li f'dak il-każ. Ovvjament il-kumpanija tal-assigurazzjoni tibgħat in-nisan, ir-rappreżentanti tagħha biex jaraw id-danni li sofrejt jiena fil-proprjetà tiegħi u jiġi determinat il-kumpens mistħoq. Iżda s-sitwazzjoni tista' tikkomplika ruħha f'każ li l-partijiet ma jkunux assigurati kif suppost. Jista' jkun li dak taħdejja l-proprjetarju m'għandux polza assigurazzjoni, jiġifieri f'dak il-każ xejn kolli nagħmel jien, ikolli nfittex lilu personalment. Tajjeb, li jfisser li ħafna drabi nispiċċaw nillatikaw il-qorti u nafu l-qorti li tieħu żmien tagħha biex toħroġ bil-ġudizzju tagħha. Gallia żied jgħid li l-aħjar sitwazzjoni tkun dik li l-partijiet kollha involuti jkollhom l-assigurazzjoni meħtieġa biex ikunu l-kumpaniji li jikkumpensaw lil dawk li jkunu sofrew danni minħabba terzi. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni appella biex wieħed japprezza u jifhem l-importanza ta' polza tal-assigurazzjoni li wieħed jirrealizza l-utilità tagħha meta jinqala l-bżonn.